Iċ-Chairman ta' One Television Jason Micallef fetaħ libel kontra l-midja tal-Partit Nazzjonalista wara li fl-aħħar 5 ġimgħat immala famat lill-istess Micallef billi pruvat tnissel xi tip ta' mibeda bejn Jason Micallef u l-kap tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Mod repetut ħadd wara ħadd il-midja nazzjonalista ħarġet tgħid li Jason Micallef qed ikollu argumenti spissi ma' Joseph Muscat, xi ħaġa li ċ-Chairman ta' One Productions qal li mhux minnha u kien għalhekk li beda proċeduri legali kontra l-midja tal-Partit Nazzjonalista. Jason Micallef qal li din hija akkuża serja u malafamanti meta tqis li l-istess mexxej Laburista li skont il-midja tal-PN qed ikollu argumenti miegħu huwa wkoll ix-shareholder tal-kumpanija li jmexxi. L-istess Micallef qal li kienet gidba wkoll mill-midja tal-Partit Nazzjonalista meta skont huma kellu jintbagħat kbir ta' kameras mill-Istazzjon 1 f'attività tal-Partit Nazzjonalista. Xi ħaġa li imbagħad ir-riżultat li ma kienitx minnha. Bħal ma kienx minnu l-gideb ieħor tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tiegħu, qal Micallef. Il-libell huwa affirmat mill-avukat Chris Cardona.